Niklu ġo. Nikol. Moħli għandi bħalissa jien. Mela jgħalaq lajja fuqek u jxandruk ma' kulħadd. U jiena maħruq dak li ġara. U inti friska daqs ħassa għax bl-iskuża li ħfirt iżu ma ġara xejn u xejn. Ġara. Mela ma ġarax? Allura kif tista' tiqpa' kalma u tiqpa' dejja bħajtek int? Għax hekk jaqbel ġew. Jaqbel għal min? Għalija, għalik, għal min gideb fuqi, għal kulħadd. Tajjeb, mela ġifieri li se tpoġġini fl-istess keffa ta' minna millek id-deni. Tajjeb ukoll. Imma għaliex qed toħodha daqshekk bi kbira qid? Ma noħodix daqshekk bi kbira, jien mhux dejjem rispett orejtek lilek. Jien ġifier se niġi kkalkula daqs minna millek id-deni, isma' jien tad-demm u l-laħmu wkoll tafx. Imma għaliex qed tirraġuni hekk jħassru? U jien naf. Ġew, l-għamma tar-rabja li għandek mhux taħallik tirraġuna. Mhux nirraġuna bħalissa vulkan sa nisbrofa tenħossni jien. Isma' rid, taf li inti stajt tiġi mkeċċija mix-xogħol int. Għajt, taf jew ma taf li sir is-suġġett favorit ta' kulħadd jaqlaqiet fuqek u inti minn fuq tiġi taħfer il-minżabraħlek ismek. Din ma nista' niżilha għati. Ma x'se tieħu l-vendigazzjoni għajt? Liġi patta l-għalan. U b'daqshekk? Inġi għal minna mill-id-deni għaddim mill-istess martiru li għaddejt jiena. Mhux sodisfazzjon dak. Ġo, jekk inti taqa' l-istess żball ta' ħaddieħor, ma tkunx qed tiġġib ruħek aħjar minnu. Tkun waqgħet fil-ħama int ukoll. Kemm tkun aħjar li lil-min jagħmilek ħsara turih li mhux se żżomm xejn f'qalbek. Aktar hemm ċans li jiddispjaċih u jinduna bl-iżball tiegħu. Ġifieri inti taħseb din iċ-ċalla tagħna li għamlitlek id-deni se tinbidel daqshekk. Imma kemm inti mara sewwa jħassa intajt. Ejn għadri ma tinbidilx. Qed nagħtiha l-opportunità li tinbidel. U fuq kollox. Anki jien qed ngħix aħjar. Għax ngħidwa kif inhi. Min għaddej l-aħjar minna tnej ġew? Jien li ma fadallix farka rabja fija? Jew int li ħallejt ir-rabja tivvalenalek is-sentimenti tiegħek? ċu, għaliex ħadd tibqa' daqshekk inkwitant ħaj? Għax diffiċli ħafna wieħed jaħfer kien meta jibdew jagħmlulek ħsara kollha kif tista' jkun naħferi, kif jista' jkun ma nistax nifhem għalih. Saret il-ħsara. Irridu nmettu l-ħsara saret. Għamlu ħafna ħsara lil-Kerim. Issa, dik il-ħsara jekk inħallija tidħol fija u tagħmel dik ir-rabja li qed tagħmel fik, dik sa tikber. Allura jeħtieġ inħallija barra minni. Il-fatt id-differenza minnek għal-Kerim hija din. Illi Kerim ħallita barra minnha. U inti internalizzajta ħallita tidħol fik. Ma kienx ħaġa faċli fara. Le, mhix faċli. Imma jien naħseb kienet deċiżjoni. U l-ewwel reazzjoni tkun ir-reazzjoni li qed jirriġgħu rabja kbira, sens ta' vendikazzjoni ħanistrieq, però mhux veru bit-pattija ma tistriex. Eżatt. Għax ir-rabja tibqa' fik. Is-soluzzjoni hi l-maħfra li taħfer. Ħalli ma tħallix ir-rabja tidħol fik, anzi jekk daħlet fik terġa' toħroġha minnek. U din interessanti li din qala Ġesu 2000 sena ilu u llum qed jgħiduha fuq livell ta' psikoloġija u psikjatrija. Biex inti tistrieħ għal xi ħaġa ħażina li saritlek, trid toħroġha barra minnek ma tix tħallihom ġew. U dinha fi kliem ieħor hija l-maħfra. Ara fil-Vanġelu tal-lum. Għandna xi ħadd li jaqla l-maħfra alla volja kien ħażin ħafna għax kienet tila l-mara midimba pubblika. Għalat il-maħfra u tidher li straħet u sa tibda tgħix aħjar ħajja ġdida. Fil-fatt għamlet dak il-ġest ma' Ġesu illi qabdet fwieħa tiswa ħafna u bdiet ixxerrida fuq riġlej Ġesu. Mbagħad għandek il-Fariżew min-naħa l-oħra. Illi għalla volja l-uffiża ma saritx lillu. Għax il-mara bid-dnub tagħha ma ffeċwax daqshekk lilu direttament, però kien jibes ma rridx jaħfer u bilkemm mhux qed joħodha ma' Ġesu illi lil din il-mara qed jidher li qed jaċċetta kif inhi għax Ġesu ħafrilha għax imbagħad hekk jgħidilha li bitek inħaffru. Imma l-Fariżew baqa' jibes. Allura wieħed jista'
jagħmel riflessjoni oħra hawnhekk. Illi min iħobb jara s-sabiħ u jara għajnejh għad-difetti. Min ma jħobbx jara l-ikraħ u jara għajnejh għas-sabiħ. Intom għandkom il-grazzja li tinħabbu. Mela naraw is-sabiħ ta' bejnietkom u anke ta' dak ta' madwarkom. U l-ikraħ ħalluh barra minnkom. Ħalli tgawdu il-paċi u l-armonija li dejjem irrenjat ġo din id-dar. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qata l-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed tal-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġibet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh ħdejn riġlejh. Tibki u jxarrablu riġlejh bidmuha u tixxutta omlu b'xuxxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkit omlu biż-żejt fuq. Kif ra hekk, il-Fariżew li stiednu qal bejnu u bejn ruħu: dan li kien profeta kien ikun jaf minni u x'mara hi din li qiegħda tmissu, kien ikun jaf għax hi midimba. Imma Ġesu qabad u qallu: x'mun, għandi ħaġa xi ngħidlek. Ejt mallem, qallu dak. 2 min-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u l-ieħor 50. Minn fejn iħallsu dejnhom ma kellhomx u hu ħaffrilhom it-2. Min minnhom se jħobbu l-iżjed? Wieġeb xmun u qal: jidhirli jien li dak li ħafirlu l-iżjed. Ħsibta tajjeb, qallu Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal lil xmun: qiegħed tara lil din il-mara? Dħalt għandek u ilma l-riġlejja ma tajtnix. Iżda hi riġlejja xarbitom li bidmuha u jxuttatom li b'xuxxita. Bawsa ma tajtnix. Iżda hi minn xħin daħlet ma waqfitx tbus li riġlejja. Rasi ma dliktilix biż-żejt, imma hi dilkit li riġlejja b'żejt fuq. Għalhekk ngħidlek li dnubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna, imma min jinħafirlu ftit, ftit iħobb. Imbagħad qal lilha: dnubietek maħfura. Dawk li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fihom infushom: dan minnu biex jaħfer id-dnubiet ukoll. Iżda hu qal lill-mara: il-fidi tiegħek salvatek, mur bisliem. Unity, solidarity, and mutual respect stand at the basis of her social and political life. Inspired by her Catholic faith, they are the compass that will guide you in the search for authentic and integral development. The treasure of the Church's social teaching will inspire and guide these efforts. Never allow your true identity to be compromised by indifferentism or relativism. May you always remain faithful to the teaching of St. Paul, who exhorts you to be watchful, stand firm in your faith, be courageous, be strong. Let all that you do be done in love. Grazie ħafna il-Bambin Ibericom.